jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Is-Sibt filgħodu bħala parti mill-kampanja elettorali tal-Partit Laburista bit-tema Is-saħħa lill-Maltin, membri mill-Amministrazzjoni Laburista flimkien ma' deputati parlamentari u kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew sebħu f'Ħalqormi biex ikomplu jagħmlu kuntatt man-nies. Ftit ġimgħat il-bogħod mill-appuntament elettorali ta' 8 ta' Ġunju, fil-Monti ta' Ħalqormi huma ltaqgħu u tkellmu ma' dawk preżenti dwar bosta temi. Il-President tal-Partit Laburista Ramona Attarz tqarret magħna kif ir-rappreżentanti tal-partit se jibqgħu jinżlu qalb il-komunitajiet Maltin u Għawċin. L-slogan tal-kampanja elettorali s-saħħa lill-Maltin u kull jum f'kull mument tal-ġurnata nistgħu ngħidu qed niltaqgħu mal-Maltin u Għawċin f'diversi okkażjonijiet differenti, jekk mhumiex il-monti, jekk mhumiex xi attivitajiet partikolari, is-soapboxes li qed jagħmel il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista u kif ukoll attivitajiet politiċi taħt it-tienet f'diversi lokalitajiet.